qed tagħmlu festa lil dan ir-raġel, dan iż-żagħżugħ, illi sa mill-età żgħira, sa mill-età żagħżugħa, sa mill-età ta' 18 sena. Fehem xi ħaġa importanti li kieku tajjeb li nifhmu aħna wkoll. Fehem illi l-kelma tagħna illi l-bidja l-Vanġelu mhux għajr aħbar tajba għal kull min jismagħha. Aħbar tajba u tant ferma din illi kif kien jismagħha l-kelma tagħna kien jipprova jpoġġjha mill-ewwel fil-prattika. Għalfejn mhux għax ħass ġobek li tagħmel xi sakrifiċċji jew xi penitenzi kbar. Dik ukoll imma l-penitenzi u s-sakrifiċċji għalfejn għamilhom. Għax induna għaraf li din il-kelma tagħna hi għal-ġid tiegħu. Din il-kelma tagħna lilu se tkabru bħala bniedem. Din il-kelma tagħna lilu se tgħinu jgħix il-ħajja ta' kuljum l-24 sija ta' kull ġurnata se jgħixhom plena fil-paċi. Fil-paċi. Ħafna drabi aħna għandna l-idea, għandna l-perċezzjoni li l-kelma tagħna qiegħda hemm biex ixxekkilna, biex tixkilna, biex ma tħallinix nagħmlu dak li joġobna, dak li nieħdu kbir. Sant Anton sa mill-bidunet fehem li l-kelma tagħna għandha skop ieħor. Il-kelma tagħna hi littera li Alla l-missier jifteh lill-uliedu biex jarawhom kuntenti. U għalhekk meta sema dan il-Vanġelu li aħna kif smajna dalgħodu, il-Vanġelu taż-żagħżugħani, mill-ewwel San Anton Abbati jipprova jpoġġi fil-prattika dak li sama. X'għamel San Anton? Mar bieħ li kellu, bieħ il-ġejt li kellu, taħ lill-foqra u sempliċiment ħalla xi ħaġa żgħira għal uħtu li kienet iżgħar minnu. U intefa' fit-tarf tal-belt, fit-tarf tar-raħal fejn kien jgħix, f'daqsxejn ta' għalejx, f'daqsxejn ta' kamra fejn kellu biss il-neċessarju biex jaħseb u jirrifletti, biex jaħseb u jitlob fuq il-kelma tagħna biex jiltaqa' magħna. U jekk l-ewwel tagħlima għalina hi li l-kelma tagħna hija l-ġid tagħna, it-tieni tagħlima hi importanti mill-ħajja ta' San Anton, it-tieni tagħlima hi li aħna rridu noħolqu xi ftit jew tip ta' deżert fil-ħajja tagħna. Irridu noħolqu mumenti anke mhux twal li fihom nieqfu nirriflettu. Intom tafu li qed ngħixu f'soċjetà illi għaddejja qisha magħna ir-rejżjat. Kulħadd la nifs. Kulħadd la nifs. U kważi lanqas nafu lanqas inkunu konxji li neżistu. Lanqas għandna konxji mill-ħajja mill-ħin li għaddi. Meta tiġrilna xi ħaġa u jkollna nieqfu, meta forsi npostu xi ftit unxieħla jew le, u jkollna nieqfu nirriflettu. Hemmhekk nindunaw li aħna qegħdin ngħixu. Il-bqija lanqas biss nindunaw. U San Anton bil-ħajja tiegħu kollha kemm hi, mhux se nagħmlu bħalu, il-ħajja tiegħu kollha kemm hi kienet deżert, kienet eremu, għalhekk ngħidulu eremita, il-kelma eremita ġejja mill-kelma deżert. Il-Grieg eremu deżert. San Anton tant ħass illi l-ħajja irid jgħixha fil-mija tagħha, tant ħass li għandu bżonn jieqaf u jaħseb, jieqaf u jirrifletti illi għażel li l-parti kbira ta' ħajtu tkun riflessjoni tkun fil-kwiet tad-deżert. Aħna m'aħniex imsejħejn biex ngħixu fid-deżert, però imsejħejn biex fil-ħajja tagħna ta' kuljum neħtew xi mumenti li jkunu deżert għalina. U ħaġa tal-għaġeb għax il-bidem tal-lewm ifittxu d-deżert. Kultant inkunu għaċċanin għalih. Ma jinxirniex li aħna wkoll kultant ngħidu imma kemm sew kieku ikolli ftit mumenti għalija waħdi. Kemm nisma' ħadejn minn għand il-ġenituri. Kemm nisma' ħadejn anke minn għand żgħażagħ. Ikolli mumenti għalija waħdi. Intom x'taħsbu li jkunu jfittxu żgħażagħ
meta jinġabru fihom infushom, jingħalqu fihom infushom, jew jindarġu ħamra maqfurin ma' computer, jew nkella bil-headphones ġo rashom għaddejjin fit-triq bil-mowbajl f'idejhom. Mhux taħsbu li jkunu qegħdin ifittxu. Dan l-istorbju bejn li qiegħda fih id-dinja bħalissa, li qegħdin aħna fih bħalissa, jkunu qegħdin ifittxu mumenti ta' paċi, mumenti ta' kwiet, mumenti ta' riflessjoni. Dawn qabel aħna konna nsibuhom. Konna nsibuhom qabel kien jagħmlu parti mill-ritmu tal-ħajja tagħna. Il-talb ta' kuljum, il-talb ta' filgħodu, il-quddisa ta' kuljum, li tieqaf u tirrifletti, li kultant smur tagħmel ftit adorazzjoni, il-ħin fit-tul tal-adorazzjoni. Sant Antonio għallimna li l-eremo u d-deżert għandu jagħmel parti essenzjali mill-ħajja tagħna. U ħaġa ta' raġel biex qed jinħarsu lejn il-ħajja tiegħu. Ġifieri verament għex il-ħajja ta' bniedem fil-milja tagħha. Ta' kulħadd meta xi ħadd kien jgħix 44, 45, 50 sena kienet jew rebħa kbira l-ismin Sant Antonio. U dan saħansitra għex fuq il-sena. Is-sena 250, sena 354 li jew 3 snin. Ġifieri din il-ħajja tad-deżert ma mridux ħażejn. Din il-ħajja ta' waħdu ta' riflessjoni ma mridux ħażejn. Għara kemm il-kelma talla l-kura meta nisemgħuha verament tagħmel il-ġib lill-bniedem. Mhux talli ma tislowx, talli ma tqillowx, mhux talli ma xxekklowx, imma talli tkompli tagħtik il-ħajja lill-bniedem. Alla t-tieni talima għalina barra smih tal-kelma tagħna l-ewwel waħda u hekk li kemm xi ħaġa sabiħa jekk aħna nafu li l-kelma tagħna tagħmilna l-ġid meta nisimgħu. Imbagħad hemm il-kelma tagħna rridu bil-post riflettu fuqha. Rridu nħolqu dawn l-ispazji dan id-deżert biex nħallu l-kelma tagħna verament tmissna, verament tkellemna. Altrimenti nisimgħu tibqa' dejja. Altrimenti biex hekk tidħol minn waħda ngħidu aħna u toħroġ mill-oħra il-kelma tagħna. Imbagħad San Antonio mbagħad jagħtina jagħmilna tagħlim oħra importanti. San Antonio mbagħad jagħmilna li l-ħajja l-Islamija imagħmula minn passaġġi. Il-ħajja l-Islamija mhix dejjem l-istess. Il-ħajja l-Islamija mixja. Il-ħajja l-Islamija magħmula minn passi partikulari. Intom tafu għax l-istorja tiegħu l-istorja ta' ħajtu nafka li smajtu. Intom tafu li fil-bidu l-ewwel sentejn ta' ħajtu kien jgħix fil-periferija tal-Belt, fil-periferija tar-Raħal. Imbagħad meta rejn sema l-kelma tagħna u sema dak il-vers sabiħ mill-Vanġelu ta' San Luqa li jgħid li mill-bida ma kellux fejn nitrasu, li la safar tal-ajru għandhom il-bejtiet, il-volpi għandu l-arti u fejn jgħix imma mill-bida ma kellux fejn nitrasu. X'għamel? Din il-kelma tal-lakom mexxitu passievol fil-ħajja tiegħu. Mexxitu passievol. U qabatu prova jagħti sistemazzjoni lill-oħtu kif seta' ma' nies il-konsagrati biex ukun jista' jitlaq il-ġewwa fil-deżert u jħalli l-belt tal kollox jmur fil-deżert. Imma jerġa' fil-deżert, meta kien jirrifletti jisma' l-kelma tagħna, kellu diversi passjoni f'ħajtu. Imbagħad l-ewwel beda jgħix f'daqsxejn ta' fortezza li kienet miksura, li kienet mfarka. Imma mbagħad reġa' doħal iktar fil-deżert, beda jgħix fil-għerien. Beda tela saħansitra fuq muntanja, jgħix fuq għolja, fuq muntanja għolja. Il-kelma tagħna kienet tmexxih pass wieħed wara ieħor. Ma mhux biss pass għax kien jimxi minn post tal-ieħor bidel il-post fejn kien joqgħod, imma kull darba jidħol iktar fil-fond tal-intimità tiegħu mal-persuna ta' Ġesu. Kull darba kien jagħmel għażliet iktar profondi f'ħajtu biex jiddeċidi li ħajtu kollha kemm jagħtiha lil Ġesu tant illi aktar ma beda dieħel il-ġewwa fil-ħajja l-Islamija, aktar ma beda jkun radikali bħala dixxitu ta' Ġesu, aktar kibru tentazzjonijiet. U l-istorja li jikteb Santa Tanassi tgħidilna illi t-tentazzjonijiet kien jidhru b'mod speċjali fil-forom tal-annimali, l-annimali tad-deżert. Annimali feroċi u anke annimali oħrajn. Kien jidhru forom anke saħansitra ta' tfajliet ta' nisa li kien jittantawh. U San Anton kien dejjem
jisma' il-kelma, inqawwi din il-kelma u kien dejjem jagħmel l-għażla li jkun favur il-Mulej Ġesu. Kien dejjem jagħmel l-għażla fil-ħajja tiegħu li jagħżel l-ewwel fuq kollox il-fidi tiegħu, il-fiduċja tiegħu f'Alla. Alla jiġi l-ewwel qabel kollox. U kif qegħdin ngħidu li dan swielu għall-ħajja tiegħu għaliex għax għex il-ħajja umana mhux biss fit-tul jew il-3 snin, imma wkoll fil-binja tagħha. U allura hawnhekk il-ħajja nisranija illi Sant'Antonio jgħix ma kienx ħajja nisranija dejjem l-istess. Ma kienx ħajja nisranija statika, imma kienet ħajja nisranija movimentali. Kienet ħajja nisranija li lilu kienet mexxieħ minn pass sal-ieħor. U ħajja nisranija li laqgħet ma' tentazzjonijiet. Ħajja nisranija li fija kellu jiġġieled jikkumbatti biex jirbaħ tentazzjonijiet. Hekk illum sfortunatament meta titkellem mill-ispirtu l-ħażejn mix-xitan mit-tentazzjonijiet kemm ma jibdewx jitqu bejk. Imma fil-fatt din hija verità il-kol kemm aħna barra ġibda tajjeb, barra xewqa li nagħmlu tajjeb, il-kol kemm aħna għandna fina ġibda ħażejn. U bħalma hemm l-ispirtu tajjeb fina li jimpuntana, jippuxxjana biex inħobbu biex inkunu qaddisejn, hemm dan l-ispirtu l-ħażin li jżommna lura. U allura ir-raba talima li jpost jista' jgħallimna Sant'Antonio fil-ħajja tiegħu hija biex ma niddejqux nikkumbattu fil-ħajja nisranija tagħna. Rridu nikkumbattu, nitgħallmu nikkumbattu t-tentazzjonijiet, nitgħallmu ngħixu b'tali mod li l-imħabba ħalluha tirbaħ. Li l-egoizmu narbok fil-ġem, il-tentazzjoni kbira ta' kull wieħed u kull waħda minna meta minflok li nħobbu, minflok li nagħtu lil nfusna lill-oħrajn, minflok li ngħinu lill-oħrajn, naqgħu qed tentazzjoni tal-egoizmu. Infittxu l-ewwel qabel kollox lilna nfusna, infittxu li nkunu sew aħna, kultant anki sfortunatament għaskapitu li nafġu lill-oħrajn. Kultant l-importanti li nkun sewjien minna ma jimpurtani dak ta' ma ġembi se jkun meta jien qed nipprova nkun sew. Allura dawn l-erba' talimiet inħoss li jista' jħallilna Sant'Antonio Abbati lilna llum fil-ħajja tagħna, il-ħajja tagħna ta' kuljum. U nindunaw meta nirriflettu fuqha fuq il-ħajja tiegħu kemm din l-istorja ta' ħajtu hija attwali, kemm din l-istorja ta' ħajtu tortarina, is-smieħ tal-kelma tagħna, l-attenzjoni għal din is-sburija, l-kelma tagħna jtassew sabiħa, il-kelma tagħna jtassew il-ġejn kbir tal-bniedem. M'hemmx ġieli kbar li jista' jkollu l-bniedem, u dan sa nkun fehmu tant li mar fid-deżert sempliċement bil-kelma tagħna. Jirrifletti fuq il-kelma tagħna tant li sara ta' sejdilna li kien jitgħallimha bl-amment. Kien jafha bl-amment l-iskrittura Sant'Antonio Abbati. Għax għalih dik kienet kollox, aħna x'nafu bl-amment. Aħna bl-amment nafu l-accounts tagħna tal-bank, mhux hekk nafu kemm għandna flus bl-amment, dak li nafu kif se nagħmlu u kif se noħorġu, nafu kif se nagħmlu business, dak li nafu bl-amment. Sant'Antonio Abbati kien jagħmlu bl-amment l-iskrittura, għax kien jagħmlu dik il-rola ġejt. Imbagħad kif semmejna Sant'Antonio Abbati għex fid-deżert. Għax kien ħalli l-kelma tagħna dejnu, jirrifletti dejnu, jieħu deċiżjonijiet dejjem jagħmel għażliet fuqha, imma dan permezz ta' riflessjoni tad-deżert. Imbagħad ukoll għedna li l-ħajja ta' Sant'Antonio Abbati kienet magħmula minn diversi passi, minn diversi għażliet ħajtu. Aħna wkoll il-ħajja nisranija tagħna titlobna nagħmlu diversi għażliet. U f'din il-mixja l-aħħar kont semmejna, f'din il-mixja jkollna tentazzjonijiet li bħalu rridu nagħmlu nelmuhom. Xi ħaġa li kollha ħafna nikkonkludi nispiċċa bija hija li missirijietna hawnhekk fir-raħal tagħna tax-xahar għażlu bħala patron tagħhom l-ewwel patron tal-parroċċa lil Sant'Antonio Abbati. U jiena nara din l-għażla hekk importanti li għandu missirijietna għandha tkompli tinfluwenzana lilna. Ma żluħx għal xejn missirijietna bħala l-patron, l-ewwel patron tal-parroċċa tagħna ta' din il-parroċċa żgħira fix-xahar. Ma żluħx għal xejn, għax huwa l-bniedem li jmur għall-essenzjal, huwa l-bniedem awtentiku, huwa l-bniedem veru, huwa d-disċiplu li sa mill-bidunet qegħdin nitkellmu mill-ewwel sekli
tal-Knisja sa mill-bidunet għara x'jiġifieri tkun dixxiplu ta' Ġesu ma ninsewx illi fi żmien li San Anton telaq mill-belt mar fid-deżert kienu qegħdin jispiċċaw il-persekuzzjonijiet tal-Imperu Rumani. U fil-bidunet li tkun nisrani per eċċellenza, li tkun nisrani li tilħaq il-qofol il-milja tal-Knisja kien ifisser li tkun martri. U San Anton wara jispiċċaw il-persekuzzjonijiet, anzi huma jispiċċaw għax kien hemm persekuzzjoni anke fi żmienu u anke hu stess jipprova jmowt martri. Imma l-imperatur u l-uffiċjali tiegħu ma waqgħux għalih, għax qalu jekk imut martri San Anton li kien tant popolari jispiċċaw ndawru ħafna niskontratari. U minħabba fekk jażlu l-imperatur Massiminu jażel li ma jaqtlux lil San Anton. U allura iż-żmien li beda jgħix wara l-persekuzzjonijiet u żmien bħal tagħna, il-Knisja mhux ippersegwitata. M'aħniex għaddejjin il-persekuzzjonijiet dwar pajjiżna kontra l-Knisja. U allura San Anton jgħallimna xi ġifieri tgħix il-ħajja l-Istranja ta' veru. U kellhom raġun allura missirietna jaslu lilu bħala il-patron, l-ewwel patron tal-parroċċja tagħna. Ew nitolbuh il-kol flimkien. Biex il-kol kemm aħna jien l-ewwel wieħed nerġgħu niskopru x'jiġifieri l-ħajja nisranija. Il-ħajja nisranija ma tikkonsistejx biss li nieħdu sehem minn barra ħafna attivitajiet, ħafna festejn, li nipparteċipaw, nieħdu sehem f'ħafna inizjattivi ta' il-Knisja minn barra u nibqgħu ma nitmessewx minn ġewwa. San Anton jgħallimna li l-ħajja nisranija vera kif lehu. Interjuri, jenġew, għax fl-aħħar mill-aħħar, meta aħna noħorġu fid-deżert fl-lehu, meta aħna nieqfu nirriflettu, naqgħu fil-kriżi, għax niltaqgħu max-xejn tagħna, niltaqgħu mal-vojt tagħna. U niltaqgħu ma' wkoll ma' xi ħaġa sabiħa. Dan il-vojt, dan ix-xejn tagħna u l-wisa fejn jista' joqgħod. Jew nitolbu San Anton. Biex meta ngħaddu minn dawn il-mumenti ta' vojt, meta ngħaddu minn dawn il-mumenti ta' deżert, mhux nibsew nitwerru u naħarbu, imma nindunaw li qegħdin fuq l-qalba, li qegħdin fit-tarf, li qegħdin fil-mument li jista' jiġi għandna, li jista' jidħol Alla biktar qawwa fil-ħajja tagħna. San Anton Navrati itlob għalina.